Bajjar Promenade kien ikun frekwentat ħafna minn nies tal-lokal u dawk li għażlu din il-parti tal-gżira Uċija l-Btala. Iżda minħabba li l-promenade jinsab tant viċin il-baħar, il-mel ħamel tiegħu. Il-puġġamani li hemm mal-promenade sħiħ pereżempju kienu qed jistiednu li jseħħ xi inċidenti kraħ. Saddin u qed jaqgħu biċċiet li anke kienu ta' periklu għan-nies li jiġu hawnhekk it-tfal. Kont tibża tmexxihom imma dak ir-railing għaliex kien veru perikolus. L-istess il-bankijiet li kienu magħmulin minn injamu u minn ħadid, il-partijiet tal-ħadid kienu spiċċaw kważi fix-xejn li kont tibża toqgħod bil-qiegħda fuqhom. Maria De Bono tgħix quddiem il-promenade u tkellmet magħna dwar liema stat kien tħalla l-qbajjar. Kienet diffiċli biex toħroġ pereżempju anzjan jew bniedem għal kollok xi tarbija pushchair biex tgħaddi mal-baħar jew għax ma konniex nistgħu ngħaddu. Il-folja nbidlet fl-aħħar xhur u l-perit Marjella Xwiereb spjegat il-miżuri illi ttieħdu. Ġibna fondi mill-Urban Improvement Funds tal-MEPA. B'kollaborazzjoni mal-Kunsill ftehmna li 100,000 euro jintużaw hawnhekk f'dan is-sit peress li huwa sit importanti f'Marsalforn. U magħhom żidna xi flus bħala Ministeru biex għamilna dawn il-bandli u dawn l-affarijiet. Sar il-bdiet tal-puġġamani mal-promenad kollu, nbidlu wkoll il-bankijiet u l-apparat li fuq jilabu it-tfal. Il-materjal użat fl-amara tal-promenad u l-puġġamani huwa magħmul minn plastiku u injam, ma ntuża ebda ħadid biex ikun żgurat li l-materjal idum iservi. Sar tapizzar tal-asktu biex tfal li jaqgħu ma jweġġawx. Saret ukoll żona bit-terf u nbidlet is-sistema tad-dawl. Staqsejna lil Maria De Bono jekk dan kollu sarrafx f'differenza. Ħafna li pereżempju set iktar jelqak, tieħu pjaċir, tħares għax taraħ li kollox nadif u l-pavamenti ġew għax kont b'sorri se jerġgħu hekk. Żorna l-qbajjar fix-xemx tiżreġ ta' filgħodu meta tfal ikunu impenjati mod ieħor. Iżda malli tibda tbatti x-xemx kif xedt min jgħix hemm tara li n-nies jinġabru f'dak li qabel kien sogru. Però issa jiġu ħafna familji bit-tfal jgawdu l-play areas, jkunu jistgħu jpoġġu bil-qiegħda hawnhekk jimxu mal-baħar mar-railing il-ġdid u qed jitgawda ħafna.